Gvern Nazzjonalista kien qal li d-deficit ma jistax jinżel taħt 3%, iżda ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea jiġdu mod ieħor. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Għawdex, illi fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ħalla pajjiż mifni bid-dejn. Gvern ġdid qiegħed ibiddel ir-rotta. Wasal l-aħħar tas-sena, wasal April li fih jisiru l-kontijiet kollha tas-sena ta' qabel u Tonio Fenek flimkien ma' Simon Busuttil reġgħu kienu żbaljati. Il-Prim Ministru fakkar li Gvern Nazzjonalista kien staqsi jekk kienx lest jirriżenja jekk ma jorħsux il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U jien għadni hawnhekk quddiem il-poplu għax il-kelma li tajna wettaqnija. Imnalla ma rbatniex il-ħaddieħor li jirreżenja jekk inkella joħsu il-kontijiet. Il-Prim Ministru kellu kliem ta' kritika lejn il-kap tal-Oppożizzjoni li sa issa ma ħa ebda pożizzjoni fuq il-kaċċa f'pajjiżna. Al kuntrarju, dan il-Gvern wiegħed li ser jinfetaħ l-istaġun tal-kaċċa kif fil-fatt tagħmel. Żied li min jimxi ma' regolamenti m'għandux għal xi jinkwieta. Biex tkun Prim Ministru stqar Joseph Muscat trid tkun lest tieħu d-deċiżjonijiet u mhux tfarfar. Intant fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kemm jemmen fil-mobilità soċjali. Lill-iżgħar fost iċkejknin nistgħu nibdew nolluhom il-fuq lil tan-nofs insaħħuhom u l-kbir inħalluh jinvesti u jimxi l qudiem. U għalhekk għax ma nistħix u ma niddejjaqx ngħid minn fejn ġej li ġej minn fost iż-żgħar li ma niddejjaqx ngħid lill-familja tiegħi ħadmet li rajt l-eżempju tal-bżulija. Joseph Muscat temm id-diskors tiegħu billi qal li jinsab konvinti li l-poplu ser ikompli jażel min se jibqa' jgħinu jikteb l-istorja b'mod pożittiv u l-Partit Laburista qed jippreżenta tim bl-aqwa kandidati.